l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Wara li ħadd eluf ta' persuni fil-maġġoranza tagħhom żgħażagħ attendew għall-festa ta' San Patrizzju f'San Ġiljan fisser ħidma sfiqa mid-diviżjoni tat-tindif u l-manutenzjoni f'temp ta' 4 sigħat li kienet tinvolvi 22 ħaddiem tad-diviżjoni inġabru madwar 15 il-tunnellata ta' skart wara jum ta' ċelebrazzjoni f'temp mill-isbaħ. Din il-ħidma kienet tinkludi l-akwati kollha ta' paċi fil-Triq San Ġorġ u x-xatt tal-madwar. Id-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni Ramon Degwara qal it-tindif sar f'ħin relattivament qasir u dan permezz ta' koordinazzjoni bir-riżorsi uman u l-investiment li sar fl-aħħar xhur. Fi ftit ħin f'4 sigħat il-ħaddiema tagħna tad-Diviżjoni tat-Tindif u Manutenzjoni bl-għajnuna tal-makkinarju li investejna f'dawn l-aħħar xhur qegħdin naraw li s-sitwazzjoni ġiet lura għan-normal. Sitwazzjoni fejn il-triq diġà hija miftuħa traffiku u fejn ma tindunax li l-bieraħ kien hemm attività ta' madwar 50,000 fuq. It-tnejn kmieni filgħodu żaru wkoll il-ħaddiema fuq l-an tax-xogħol il-Ministru għat-Turiżmu u l-Indafa Pubblika Clayton Bartolo u s-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield. Fi ftit sigħat 22 ħaddiem tad-diviżjoni tagħna irnexxilhom inatfu u jiġbru 15-il tunellata ta' skart. Min se jgħaddi minn dawn it-toroq illum ma jindunax li il-bieraħ kien hemm dik l-attività kbira. Naraw attività suċċess li warajha ħallejna n-nadif fi ftit sigħat u l-impentana jibqa' dak li nkomplu ninvestu sabiex ikollna pajjiż iżjed nadif, pajjiż iżjed organizzat, pajjiż li fuq kollox kulħadd ikun qiegħed jgħix kuntent fih billi jkollna kwalità ta' ħajja aħjar.